Każ li beda jinstema 9 snin wara, il-każ kontra l-eks Kummissarju Ewropew John Dalli li qed jiġi mixli b'rabta ma' legat tixħim ta' 60 miljun euro meta Dalli kien għadu fil-kariga. Quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo John Dalli li llum għandu 72 sena wieġeb mhux ħadd tal-akkużi miġjuba kontrih. L-Ispettur Anthony Sherry li jaħdem fit-taqsima ta' reati ekonomiċi qal li qablu fuq il-każ ħadmu sospetturi oħra tal-Pulizija, każ li jmur lura għas-sena 2012. Tenna li l-Pulizija Maltija kellha laqgħa interna li seħħet f'Diċembru tas-sena 2012 u kienet iddeċidiet li tixli lil John Dalli b'tixħim u dan meta dak iż-żmien il-Pulizija kienet titmexxa mill-Kummissarju John Rizzo. Sherry ippreżenta 7 kasetts tal-isqarrijiet li kienu ttieħdu fil-konfront ta' Dalli u hawn saret talba biex issir traskrizzjoni tagħhom. Ix-xut ikkonferma li oriġinarjament kien ġie deċiż li Dalli u sieħbu Silvio Zammit jiġu proċessati, iżda wara ttieħdet id-deċiżjoni li l-ewwel jitressaq Zammit. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà kien ix-xut illi jmiss li ma' xhieda ħadet 3 sigħat u tenna li dan il-każ beda kważi 10 snin ilu fuq rapport tal-Olaf. L-allegazzjonijiet saru minn Swedish Match li tipproduċi it-tabak snus. Il-kumpanija allegat li ntalbu jħallsu l-flus biex titneħħa projbizzjoni fuq dan il-prodott. Ir-rapport tal-Olaf qal li uffiċjal tal-Unjoni Ewropea irċieva informazzjoni mingħand uffiċjali Żvediżi li Swedish Match intalbet ħallas 60 miljun euro f'żewġ pagamenti biex titneħħa l-projbizzjoni tal-isnus. Il-flus kienu legatament mitluba minn Silvio Zammit f'isem John Dalli, xi ħaġa li tnejn li huma baqgħu jiġħdu.